Il-ħolma li wieħed ikollu daru trid tkun ħolma sabiħa u li tieħu pjaċir tagħmilha realtà. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista bit-tema Malta flimkien u li trattat aktar spjegazzjoni dwar proposta ewlenija l-first time buyers tal-proprjetà. Propju l-erba' filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-miżura tal-1,000 kull sena għal 10 snin lil first time buyers fuq self ta' xiri ta' proprjetà. B'hekk dawn se jkunu qed jingħataw 10,000 euro fuq proprjetà li jkunu xtraw mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena il qudiem. Dr. Abela spjega l-costings dettaljati ta' din il-proposta favur ukoll koppji żgħażagħ. Dil-miżura se tkun tfisser li għall-ewwel sena se tiswa 3.8 miljun euro. Imbagħad se tkun komplessivament fil-leġislatura kollha se tiġi tiswa 57 miljun euro ta' għajnuna liż-żgħażagħ tagħna u lill-first time buyers kollha. Flejjes li se jibqgħu fil-bwiet tal-first time buyers. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif għal din il-miżura mhux se jkun hemm means testing, jiġifieri r-rekwiżiti huma sempliċi, dik li tkun qed tinxtara l-ewwel proprjetà u li jkun hemm self. Fit-tweġibiet għall-ġurnalisti il-Prim Ministru spjega li l-lotja se tingħata f'forma ta' ċekk. Indirizzaw il-konferenza wkoll żewġ kandidati nisa tal-Partit Laburista, l-ekonomista Cressida Gallia u l-avukat Naomi Kakija. Kakija spjegat kif din il-proposta tirriafferma lill partit Laburista bħala l-Partit taż-żgħażagħ u l-Partit tal-Futur u fakret ukoll f'miżuri li jkumplementaw din il-proposta tal-Partit Laburista fosthom dik ta' tnaqqis fit-taxxa tal-boll li minna gawdew 28,000 persuna. Din il-miżura kienet il-punt ta' tluq, però ma waqafniex hemmhekk. Nedejna skemi għal min jixtri proprjetà f'UCA illi qegħdin jgħinu lil min jixtri biex jirkupra parti sostanzjali mill-ispejjeż illi jagħmlu fuq il-proprjetà. Nedejna wkoll skemi għal min xtara proprjetajiet f'għawdex. Min-naħa tagħha Gallia tenniet li tikkunsidra din il-proposta bħala waħda progressiva e kif mhux se jkun hemm limitu fuq il-valur tal-proprjetà u b'hekk se tkun l-istess għal kulħadd. Il-Partit Laburista fil-Gvern kompla jaċċerta illi il-finanzi pubbliċi jibqgħu sodi. ċertifikat wara l-ieħor ukoll mill-Aġenziji tal-Kreditu minn istituzzjonijiet internazzjonali u Ewropew kif ukoll rati ta' tkabbir ekonomiku rekord u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' Malta. Hekk ikun min ikun bil-għaqal. Il-Prim Ministru Robert Abela temm din il-konferenza tal-aħbarijiet jgħid li żgħażagħ konvinti mill-Partit Laburista bħala partit li jwettaq. Fil-waqt li reġa' aċċenna għal din il-proposta, Dr. Abela lissen messaġġ ta' kuraġġ għaż-żgħażagħ u aċċerthom li dan il-Gvern se jkun ta' spalla lihom.